ta' Santa Katarina fi Żurieq f'dawn iż-żminijiet tal-festa bajnejhom imsamra fuq it-temp. Dil-ġimgħa ramaw, żarmaw u l-ġimgħa filgħodu b'nifs qawwi għad bassir mingħajr xita sibna lil volontiera jiksu t-toroq bidrab. Kien hawn l-armar armat kellna noqogħdu żarmawh. U issa jerġgħu jarmawh dal-għodu id-drab żarmawh kollu kienu għax kien imbassar mal-temp kbir. Armar ġdid u ieħor antik. Bħal dawn fit-triq San Mikiel li d-diżinn tagħhom kien għamilhom l-iskultur magħruf Malti Abram Gatt. Id-disinjatur tagħhom huwa skultur Abram Gatt u kien iddisinja l-armar kollu ta' it-triq li kien jintrama ġifieri iktar minn 100 sena ilu. Fil-fatt is-sena l-oħra konna għamilna l-linef li qegħdin jintramaw fin-nofs ta' triq u da trofej. U bejnietom kien hawn il-pilandri wkoll imma bl-esiġenzi ta' traffiku u ħafna bibien u hekk ma tantx tista' tarma kif kienu jarmaw missirietna 100 sena ilu. Min barra u ġewwa Żurieq lesta l-festa tal-Patruna bil-Knisja Arċipretali mżejna l-okkażjoni. F'dal-ġranet ġie inawgurat ir-restaw tal-kwadru ta' Francesco Zara li juri trasport tal-ġisem ta' Santa Katarina tal-Ixandra lejn il-Muntanja Sinaj. Il-volontira jaħdmu jitfit, kulħadd jagħti semu, inkluż is-Soċjetà Mużikali Santa Katarina illi din is-sena tiċċelebra 160 sena mit-twaqqif tagħha. It-twaqqif tagħha ġej minn 24 mużiċist żagħżugħ li kienu daqqew l-ewwel darba f'Novembru tal-1864 u dan għadu l-fundament tas-Soċjetà Mużikali Santa Katarina fejn il-banda u anke l-element żagħżugħ huma ferm qawwija f'din il-festa u nħarsu sabiex dan l-element jibqa' b'saħħtu għall-futur tas-Soċjetà Mużikali Santa Katarina Verġni u Martri. Xemxu xita Alla jaf meta, il-volontira tal-festa dan jafuh sew malli tidħol il-vara ta' Santa Katarina fil-Knisja l-ħadd fil-għaxija jerġgħu ixamru l-kmiem biex sa' 6 ta' filgħodu id-drab kollu, pavaljuni, bandalori u bnadar jerġgħu lura f'posthom fil-maħżen. U l-ħidma tkompli biex minn sena l-oħra l-Festi Maltin ilibsu lit-toroq tal-ibliet u rħula tagħhom blifjen drappijiet li jixirqu festa sabiħa.